Il-Parlament jaffettwa n-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Dan intqal ma' News minn Miriam Spiteri de Bono li hija l-ewwel speaker mara u l-unika mara li servit f'din il-kariga fl-ewwel mid-sena mill-ftuħ tal-Parlament Malti. Żgur li jaffettwa l-ħajja ta' kuljum. Apart il-fatt li fil-Parlament ukoll inti qisek għandek żewġ livelli. Dawk il-liġijiet li jaffettwaw il-ħajja tal-ċittadini kuljum. U dawk il-liġijiet illi jaffettwaw liċ-ċittadin imħabba li komplu jiżviluppaw il-preżenza tal-kunċetti kostituzzjonali u politiċi kif imħadma. Spiteri de Bono qalet kif l-irwol ta' speaker huwa li jippresjedi il-Kamra u jara li r-regoli qed jinżammu. L-rwol tiegħu u l-preżenza tiegħu idealment m'għandix tkun imponenti u fuq quddiem għaliex huma l-membri li jagħmlu l-Kamra, il-membri eletti u huma l-rappreżentanti tal-poplu, il-protagonisti, imma jinqalgħu sitwazzjonijiet fejn l-Speaker jintalab jagħti il-ġudizzju tiegħu, jagħti id-deċiżjonijiet tiegħu. Fl-intervista ma' Spiteri de Bono staqsejna dwar l-aktar esperjenzi li tiftakar matul is-snin li għamlet f'din il-kariga. Mhux sitwazzjoni waħda kellna partikolari, kellna waħda partikolari ħafna għaliex dak iż-żmien il-Kostituzzjoni kienet għadha ma ġietx emendata li min iġib l-iktar voti il-voti kollha li jġib ikunu msarfa f'siġġijiet. Allura għalkemm il-Partit Laburista seta' kellu 3 siġġijiet aktar, right, kellu biss siġġu wieħed. Hawnhekk Dr. Spiteri de Bono tkellmet magħna wkoll meta vot dwar il-Marina tal-Birgu kien ittieħed bħala vot ta' fiduċja fil-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Alfred Sant. Miriam Spiteri de Bono tkellmet ukoll dwar ir-rappreżentanza ekwa bejn is-sessi fil-Parlament, liġi li ġiet approvata din is-sena u qalet kif din se tbiddel il-Parlament. Di xi ħaġa li jilna ngħidu għalija mill-bidu ta' tmeninijiet ngħidu nsemmu l-kwoti. Issa almenu għandna aċċettazzjoni tal-prinċipju li għandu ikun hemm rappreżentanza aktar ekwa tas-sessi fil-Parlament.